L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tgħin lil bosta kittieba u għalliema fil-ħolqien ta' riżorsi ġodda, fosthom fil-pubblikazzjoni tal-ktieb Ċikku Ċaflas, miktub minn Melissa Mamo u bil-illustrazzjonijiet ta' Sue Flask. Mela jiena għalliema ħanibdew minn hemmhekk u naf kemm it-tfal jogħġbuhom dat-tip ta' stejjer. U allura rrid nikteb storja tad-daħk imma li fl-aħħar mill-aħħar għandha tagħlima li t-tfal jistgħu jitgħallmu xi ħaġa minnha. Minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi li nikteb ktieb u din il-ħolma proprju saret realtà fil-bidu tal-pandemija tal-Covid meta l-iskejjel ingħalqu u hemmhekk kelli iktar ħin fuq idejja biex inkun nista' nikteb. Għamilt moħħiem u ktibtu f'temp ta' jumejn. L-istorja fil-qasir hija hekk, Ċikku Ċaflas huwa tifel ta' madwar 7 snin huwa intelligenti ħafna, però għandu difett wieħed, it-traskuraġni li għandu. Minn hemmhekk ħanaraw ftit l-aċċidenti li għaddi minnhom Ċikku Ċaflas u naraw ftit jekk fl-aħħar mill-aħħar jiddeċidix li jinbidel jew le. Il-messaġġ li rrid inwassal huwa li fid-dinja ħadd mhu perfett, kulħadd għandu xi difett partikolari, imma li jekk wieħed jagħmel moħħu hemm u jiddeċidi li jinbidel, fl-aħħar mill-aħħar ħajrnexxielu jagħmel dan. L-għada sebaħ jum ġdid ta' skola. Bħalma kien jagħmel kuljum, Ċikku libes l-uniformi b'mod traskurat u dlong tela għalon it-triq. Hekk kif wasal qrib il-grada tal-iskola, lemaħ lil sieħbu ċensu. Huma selmu lil xulxin. Bonġu Ċikk, sebaħ jum ieħor, kif inti? Staqsih ċensu. Bonġu ċens, insomma, ngħidlek il-verità qomt bil-għaġla llum. Tikommi dejjem taġġinni, ma mhux nasal tard l-iskola, gerger Ċikku. Biex ngħidlek indunajt li qomt maġġel għax għandek il-lazz maħlul. Qis li taqflu għax ma lajta xi waqa' wissieħ ċensu. Iva sewwa qed tgħid, issa nagħmlu m'hemmx għaġla għallu Ċikku waqt li jolla spallejh. Fil-pront semgħu l-qampina tal-iskola d-doq u flimkien imxew u daħlu ġewwa. Il-lazz Ċikku baqa' ma qaflux. Bdew il-lezzjonijiet u wasal l-ewwel break. Ċikku kien ikun fuq ix-xwiek sa ma jasal dak il-ħin. Peress li fih il-purtinara kienet qasmilhom tazza ħalik kull wieħed. It-tfal qagħdu fil-lira waħda wara xulxin, kulħadd lest bit-tazza tal-plastik f'idu. M'għadamx ma missu Ċikku biex wkoll jieħu l-ħalib. Il-purtinara mriltlu t-tazza sax-xifer għax kienet taf kemm kien jogħġbu. Però hekk kif għamel l-ewwel pass biex imur lura f'postu, Ċikku tfixkel fil-lazz taż-żarbun li kien għadu maħlul. Bum! It-tazza u l-ħalib li kien hemm fiha ulew mas-saqaf u Ċikku waqa' mal-art. Naħseb li huwa bżonjuż ħafna li jkun hawn ħafna kotba umoristiċi bil-Malti, naf li diġà għandna għażla tajba u varjata fis-suq lokali, però naħseb li qatt mhu biżżejjed. U għalhekk inħeġġeġ minn hawnhekk li l-għalliema bħali u anki nies oħra li forsi għandhom it-talent tal-kitba li jippruvaw jikdbu forsi fl-aħħar mill-aħħar jirnexxielhom jippubblikaw il-ktieb tagħhom. Indunat b'dan l-għalliema li kienet qiegħda ddur ma' tfal biex tgħinhom tgħid kemm irrabjat. Ċikk qedlek kemm il-darba biex ma tkunx traskurat u ma tċallas x'affarijiet, issa ra x'ġara. Mhux ta' b'xejn jgħidulek Ċikku Ċaflas qaltlu bil-erra l-għalliema tal-arti. Ċikku xejn ma ħagost biċ-ċanfira li tagħtu l-għalliema u ddispjaċi ħafna, però ma kienx jaf kif kien se jagħmel biex jirranġa d-difett li kellu. Dik il-lejla Ċikku ma setax jagħlaq għajnmajn u baqa' jewden dwar l-inċidenti li kienu ġrawlu fl-aħħar jiem. Din is-sitwazzjoni bdiet iddejqu u bdiet ittaqqallu moħħu. Ma felaħx aktar, rid jara x'se jagħmel biex ma jibqax tifel traskurat u jċaflas kull ħaġa li tiġi fiedu. Għalhekk iddeċieda li mill-għada stess jinbidel għall-aħjar. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.